jkolli ħija żgħir? Le grazzi. Kitba ta' Mymi Doinet, illustrazzjonijiet ta' Loranne Vella u adattament għal-Malti minn Loranne Vella. Din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Merlin Publishers Limited Malta. Kapitlu 1. Kollox f'idejn il-papà. Dan l-aħħar il-papà sar imit idu f'kollox id-dar minn xejn jisbaħ sa ma jidlam ara jgħin l-ommi. Ħalli fidi qalbi mhux strieħ. Ara nisejjer għand tal-ħaxix nixri tuffieħ. Il-patat tal-forn ħalli fidi issa l-lejla ngħaddi l-qomos tiegħi u l-libsa ta' Lili. Lili, xara isfar u nuċċali tont. Fuq imneħira, illa jien il-Mymi tajnejhom u illum il-papà ġie jagħmel biċċa xogħol f'kamarti. Bum, bum! ħabbat il-bieb u daħal bir-roller u l-barmil taż-żeba f'idejh. Lili, se nisbaħ il-ħitan blu u se nwaħħal strixxa bir-rocket tilgħin fl-ispazju. Biex kien ħireġ il-papà llum. Bir-rabja bdejt insabbat saqajja mal-art. Pa! Il-kulur favorit tiegħi roża bil-qlub żgħar. Biex tikkalmani mamma, ġiet tannaqni u tmellis li xagħri. Imbagħad fesfistli fid-dinti Isa biex tgħidli l-iktar sigriet importanti fid-dinja. Xi tgħid postina tiegħi se jkollok ħobb żgħir dalwaqt. Le! Din mi aħbar tajba xejn. Jien s'issa kont l-istilla tal-familja, il-ġojjel tad-dar. Immissa ġej dan u daqshekk fstiet. Dan nisfa' se jibda jgerrim lill-ġugarelli tiegħi kollha min għalih li huma gażaża għal snienu. Ftaħt ħanġra biex jismani missieri wkoll u bdejt neqret. Le, ma rridx li jkolli ħija żgħar minni nippreferi hamster. Imbagħad għamilt il-geddum u ntfajt fil-poża li nuża fil-ġranet meta kollox jiġi kontra. Kapitlu 4. Il-purè tal-piżelli ma jħobbix. F'daqqa waħda, Tieħu beda jibki iktar bil-qawwi mis-soltu. Tirt mis-sodda u rajt li xifajk. Il-qattus ta' Sinjura Baldaccino dieħel mit-tieqa. Saqajh fuq il-bennina. Dal-qattus kbir kienet jiġġebbed biex jilaq il-valur ta' Tieħu li kellu rieħa ta' ħalib tajjeb. Ma ġenb dal-mostru ta' qattus, Tieħu f'daqqa waħda beda jidher veru ċkejken u fraġli. Tgħid kien fil-periklu. Traġedja! Bdejt ngħajjat. Assalem, xifajk, ma tistax tmissu liż-żgħiru? Ix-xifajk telaq jiġri l-barra fid-dawl tal-qamar u mar jistaħba taħt il-frisch tas-Sinjura Baldaccino. Malajr rġajt talaqt it-tieqa u middejt lill-Oskar fuq ħaddejn Tieħu biex nimsaħlu dmuħ xi ħaġa radba u mbagħad fesfistlu. Trid tixrob żaqqiqu tiegħi. Tieħu peċpeċ għajnejh u beda jidħak kien wisq tad-dakk. Bissu fuq għolqu kellu rieħa tas-sapun tal-vanilla. Imbagħad erfajtu u bdejt indur bħal ġostra u mbennu mafus ma' qalbi. U Tieħu raqat fuq spalti. Imbagħad għaddew ix-xhur u biddilt femti li jkollok ħuq żgħir aħjar minn hamster nidħku inwensu u nimbxu lil xulxin. Noqgħod infesfislu f'idnejh u b'hekk ommi u missieri jaħsbu li sirt l-aqwa oħt li jista' jkollu u l-aħjar waħda minna kollha biex tieħu ħsiebu. U veru, dewwaqt lil Tieħu l-ewwel purè tiegħu. Il-purè tal-piżelli ma jħobbix. Iva hi, Tieħu għandu gosti tajbin. Jippreferi l-jogurt tal-frawli u l-krema bil-ġulep. Dalgħodu
Anki jent li Teo jimxi l-ewwel passi tiegħu, poġġejt saqajh kejknin fuq tiegħi u patapara patata. Beda jimxi. Oskar beda jdur qisu żugraga u aħna ntfajna nitmiekku mal-art u dak il-ħin bdejt naħseb Teo inħobbu wisq. Tmiem.